Is-sitwazzjoni tal-infermieri f'pajjiżna tantila teħżin minn sena l sena li issa sfortunatament itħalli effetti negattivi kemm fl-isptar Mater Dei kif ukoll fid-djar tal-anzjani madwar Malta u Għawdex. Sostna dan il-President tal-Unjon tal-Infermieri u l-Qwiebel Paul Paċ f'intervista ma' Net News kif ġimgħa wara l-oħra qed issok tal-kriżi li qed ħabtu wiċċhom magħha l-infermieri u l-carers b'nuqqas ta' impjegati għad-detriment tal-pazjenti. Qed ikun hemm infermier wieħed jew l-iktar tnejn ma' 80 jew 100 resident fid-djar tal-anzjani. Każ ukoll ġo San Vinċenz qed ikun hemm infermier wieħed ġo kull sala li ħafna drabi dal-infermier irid ilaħħaq ma' 37 anke saħansitra anzjani li huma morda. Paul Paċ insista li l-problema ewlenija tibqa' l-paga baxxa u l-kundizzjonijiet fqar tax-xogħol illi l-infermieri jispiċċaw jaffaċċjaw sitwazzjoni xejn attrajenti sabiex iż-żgħażagħ jidħlu f'dan is-settur. Wassaħaq illi preżentament f'pajjiżna hawn bżonn tal-inqas ta' 600 infermier. Il-gvern mhux qed jirrealizzaw ukoll għandek numru ta' infermiera dawk li qegħdin fuq parental leave, ġifieri dawn mhux qed iduk servizz imma din fuq il-kolba tal-gvern, imma meta tara kemm hemm infermiera on the ground tinduna li wasalna f'sitwazzjoni issa li laqqas il-lif ma jistgħu jieħdu l-infermiera jekk ma jsibux replacement. Għandna bżonn ma' Malta kollha 600 infermier ieħor li dis-sena biss jekk tara n-numru ħajrqu mill-università jekk jitlu kollha mal-gvern ħanajtek jekk jaħdmu kollha ta' infermiera kull ma jelħaqx numru ta' 100. Ġifier kemm tinduna il-reklutaġġ ta' żgħażagħ li daħlin fil-professjoni ta' infermiera kemm hu żgħir meta tara bżonnijiet kbar li hawn fil-pajjiż. Paul Paċ spjega li minkejja li f'dan is-settur għandna flus qawwi ta' ħaddiema barranin, xorta waħda għandna problema kbira ta' nuqqas ta' infermieri, iżda fl-istess waqt qed inħoloq problema oħra, dik tal-lingwa, realtà li fiha skont Paul Paċ il-gvern falla bil-kbir. Il-gvern kien kommess li l-infermieri u anke carers jitgħallmu bil-Malti. Sfortunatament il-gvern falla totalment tantu hekk li l-kuntratt kien li f'żmien sena suppost jiġi titkellem bil-Malti. Din il-klawżola tal-kuntratt ma ġietx onorata imma ġara kif jgħidu l-Ingliżi beggars can't be choosers. Allura l-fatt li ma talmux bil-Malti imma tant hawn nuqqas kbir ta' infermiera ma nistgħux noħdu passi jew inneħħuhom mis-servizz. Allura minkejja li ma talmu qatt il-Malti dawn ħajkollna xorta nużawhom għas-servizzi tagħna. Ta' kollu għad-detriment tal-anzjani illi ma jkunux jistgħu jikkomunikaw sew. Għalaqstant Paul Paċ insista li issa qed jispiċċa jsofri l-konsegwenzi kemm l-anzjan u l-marit kif ukoll il-ħaddiem u dan kollu minħabba nuqqas ta' azzjoni min-naħa tal-gvern. Issa kif jgħid il-Malti, sfortunatament qed joħroġ id-demm kemm għall-marit kif ukoll għall-infermier li saħansitra jafu anke jittellaw il-qorti meta jkun hemm nuqqas żgħir mhux min-naħa tagħhom mingħajr m'għandhom kontroll skaptu għal nuqqas ta' azzjoni li l-gvern qatt maħa rigward in-nuqqas ta' infermiera fil-pajjiż. Francesco Catania, għal Net News.